servizzi għal ħadd ħliefek. Nilqawkom għal poddata oħra ħadd ħliefek. Naturalment din il-Fondazzjoni Fita l-slogan tagħha hija servizzi għal ħadd ħliefek. U aħna dak li qegħdin nippruvaw nagħmlu hawnhekk minn poddata l-oħra, issa bdejna wasalna f'nofs it-tieni staġun tista' tgħid jew lejn l-aħħar tat-tieni staġun. Però minn ġimgħa l-oħra qegħdin niddiskutu suġġetti varji illi naturalment huma imdawrin madwar il-prinċipju ta' ħadd ħliefek. U aktar ma jgħaddu l-ġimgħat aktar qed niskopru servizzi illi qiegħda toffri din il-Fondazzjoni Fita u l-ġid li qed tagħmel fil-komunità tagħna. Nistgħu ngħidu li l-kap eżekuttiv is-Sur Carlo Stivala huwa guest residenti hawnhekk fil-poddata tagħna. Bonġu Lara. Kif inti? Erġajna taħina. Iwa aħna ngħidu bonġu għal fatt li ħana meta niffilmjaw din il-podcast ikun ġeneralment fil-għodu. Nofrilek kafe jew te. Grazzi, għandhom kif li il-kollegi tiegħi. Thank you. Illum ħanitkellmu ftit dwar l-smart home illi f'poddati oħra, f'programmi oħra, tkellimna ħafna dwar it-tibdil illi rridu jsiru d-dar, persuni li ġew hawnhekk poġġew bil-qeda magħna qalulna illi pereżempju affarijiet sempliċissimi kultant imma jagħmlu differenza kbira. Però ħanibdillek ftit il-perspettiva x'diġà l-benefiċċju tat-telespettatur u s-semija tagħna meta konna tkellimna fuq smart home fl-ewwel staġun ta' din il-poddata, tkellimna ftit isna minna walkthrough ta' xanna fl-smart home. Però ħafna huma dawk illi jisibuha diffiċli meta jasal il-moment biex isibu għajnuna x'forsi l-għajnuna tal-familja hija limitata, imma jien ħanitlaq mid-dar, id-dar illi tant fiha memorji, tant inħossni safe, dal-element ta' safety. Huwa pass kbir fajjithom biex joħorġu mid-dar. Iva, fl-episodju tal-lum xtaqt nitkellem billi nagħtu naqra eżempji. L-ewwel nett l-Independent Living Hub hija probabbilment hija l-iktar proġett long lasting u importanti tal-Fita kollu. Wieħed milli huwa l-qalbek ħafna wkoll. Iva. Ir-raġuni hija xrajna Independent Living Hubs kif jinħadmu u x-suċċesset jagħmlu barra minn Malta, maħniex qed nerġgħu nivvintaw affarijiet ġodda. Kull ma nagħmlu nġibu teknoloġija eżistenti f'pajjiżi oħrajn u għalhekk irbatna ma' xi universitajiet illi diġà għamlu ir-riċerka u l-innovazzjoni kollha u aħna kollaborajna magħhom. Hawnhekk il-fondi u l-riżorsi tagħna ma' limitati, allura kien iktar ekonomiku li nintrabtu ma' entitajiet jew universitajiet internazzjonali li qegħdin għexien ta' snin l qudiem iktar minna. Hemm ħafna studji involuti relatat ma' dan l-Independent Living Hub, dan huwa għal min qed isegwina l-ewwel darba. Il-naf li fi programmi oħra diġà repetejna ħafna dwar dan l-smart home. Dan huwa appartament. Appartament. Kollox. Iġi għandna l-entratura, għandna isa hallway, kċina, living, dining, bedroom. Ma kollox huwa smart. Qed jagħmlu l-sinjal biex niżel mikrofonu. Bħassur Stivala, kull darba jkolli dil-problema, kull darba li nirrekordjaw naħbi wiċċi għal b'xi mod jew ieħor. Imma ir-riċerka illi tiġi involuta f'dan il-proċess, riċerka intensiva, u naturalment hemm involuti persuni wkoll illi għandhom xi diżabilità jew oħra, jew inkella limitazzjonijiet u anki anzjani, jiġifieri inħoloq intom għattu attenti li meta toħolqu din l-smart home qegħdin tagħmluha għal kulħadd. Għal kulħadd. Jien għandi ċertu fama Malta illi isni striker. Nibqa' dej bħal-bowling meta titfa' l-ballun. Drajtek jien issa xinana. Jiena sfortunatament niddejjaq meta nitkellmu fuq xi ħaġa u wara xahar wara snin għadna qed nitkellmu fuq l-istess ħaġa. Hemm barra għandna eluf ta' klijenti illi għandhom bżonn is-servizzi tagħna. Jekk se joqogħdu mmorru għand il-klijenti ngħidulhom is-sena d-dieħla ma naslu qatt. Allura jien għandi sistema jien nsejħu l-kummerċjali. Għandna klijent li għandu bżonn xi ħaġa. Aħna nofru servizz. Qegħdin hemmhekk biex ngħinu l-poplu. U dejjem qed tieħu l-idejat inti meta jkellmuk il-klijenti. Iva. Tgħid, ara issa nagħmel hekk, rajt ħafna proġetti jitwildu jiena Fita kemm inni hawnhekk. Hekk nagħmlu. Jew filgħaxija naraw film, u għada filgħodu niġi nkellem il-Ġulju l-tim il-bieraħ rajtek. Jew xi safra nara xi ħaġa li tkun interessanti. Wow. Tinsix li Malta hija żgħira u forsi maħniex daqshekk avanzati f'ċertu f'pajjiżi ikbar minna. Allura kif nistgħu innaqsu dak l-ispazju bejn pajjiżi kbar? Billi nħaffu.
Allora kull ma nagħmlu nikkollaboraw ma' min hu kbar u aħjar minna. U l-innovazzjoni tant hija xi ħaġa maġla. Ukoll li ħin kollu ħiġin affarijiet ġodda, tirriċerka u tiskopri affarijiet ġodda li biex tlaħħaq magħha. Lara, il-Gvern Malti bħal ħafna gvernijiet qed jippromovu dak li jgħidulu community living. Jiġifieri, jekk ommi u missil li għandhom 85 sena waslu f'sitwazzjoni fejn għandhom bżonn imorru ġohom. Għaliex ma narawx jekk jistgħu jibqgħu ġoddar tagħhom flok ma jmorru ġohom. Ma ninsewx. Nippromovu wkoll anke l-persuni li qed jieħdu ħsiebhom ukoll. Ma ninsewx li n-neputijiet jieħdu pjaċir mur jaraw n-nannit. Fejn? Fid-dar fejn mdorrin jaraw n-nannit. Meta se tieħu n-neputijiet ġohom fejn hemm ħafna anzjani. Mhux dejjem huwa possibbli. Imma fejn tista' dawk li jistgħu jibqgħu ġodarhom, ħanaraw kif nistgħu ngħinuhom. L-ewwel nett il-gvern se jfranka ħafna flus milli nqogħdu nħajru kulħadd imur ġohom. It-tieni nett qed nutilizzaw djar li diġà huma assistenti, kull ma nagħmlu nupgradewhom. It-tielet nett għajna tkellmu kulturalment. Il-Malti jħobb imur l-quddies nhar tħadd fil-knisja li jħobbu, fil-villaġġ li jħobbu. Nħobbu niklu l-pastizzi, komplejna bir-rutina. Iva, rridu nħobbu l-affarijiet intimi ta' ħajjitna. Allura, jekk l-anzjani li huma very attached mal-affarijiet kulturali ta' kuljum, tal-ħajja tagħhom, toħroġhom minn ġodar tagħhom u tibgħathom x'imkien ieħor, ħanispiċċaw ħażin. Dik hija li tiddetjora l-ħajja ta' persuna. Allura, kif nistgħu nżommuhom ġodarhom? Iżommhom ġodarhom billi naraw kull persuna, kull koppja, kull familja x'għandha nieqes biex tibqa' ġodar. Mela huma nies bedridden li ma jistgħux iqumu s-sodda, allura verament għandhom bżonn home, għandhom bżonn ċertu tip ta' kura, jew inkella m'għandhomx dawk il-bżonnijiet kollha, allura nistgħu nħajruhom joqgħdu d-dar billi nintroduċulhom lit-teknoloġija. Mill-statistika li rajna bħalissa iktar minn 1000 persuna li applikat biex tmur ġohom. U l-homes huma full up, queues fenomenali. Soddot limitati. Soddot limitati, Malta hija dik li żgħira. Allura, kif nistgħu nagħmlu biex ngħinuhom? L-aħjar ħaġa nistgħu nagħmlu huwa li nintroduċu it-teknoloġija ġodarhom. U nżommuhom ġodarhom biex komplu gawdu l-ħajja tagħhom kif inhi. U għaw teknoloġija li inti rajt fil-smart home tagħna. Ma nitkellmu ftit aktar dwar din it-teknoloġija, teknoloġija illi hija l-ewwel groundbreaking għax hemm ħafna teknoloġija relatata anke ma' AI, dawn l-affarijiet kollha. Imma kif il-familjari jista' jkollhom serħan il-moħħ illi l-anzjan jew persuna b'diżabilità jridu jqogħdu waħedhom għal ċertu ammont ta' ħin, pereżempju. Hemm devices u equipment li tagħtem anke artificial intelligence, teknoloġija moderna, illi tiffollow jarna kuljum tiġi warajna f'ħajjitna biex tara il-peculiaritajiet tagħna kollha. Mela ejja nabdu koppja li batu bid-demenzja. Qed jgħixu waħedhom u tfal marru x-xogħol. Kif se tkun taf jekk il-ġenitur tiegħek kellu jieħu il-mediċina fil-għodu f'nofsinhar u filgħaxija ma ħadhomx darbtej, allura qed jirriskja ħajtu. Kif tista' tkun taf jekk il-ġenitur li daħħal ġo shower jew ġo l-banju jew ħieles ma waqax, jew inkella ħalla l-ilma miftuħ, jew hemm xi heater, dawn l-affarijiet kollha. Hemm teknoloġija llum illi tgħin il-persuna b'demenzja ma jagħmilx dawk l-iżbalji fejn qed jieħdu ħafna mediċini iktar minn suppost, qed iħallu ċertu affarijiet ta' periklu bħal toasters, affarijiet tal-elettriku. Ovvjament hemm spektrum kbir ta' dimensja, ġifieri qegħdin ngħidu dawk il-persuni li jistgħu jibqgħu id-dar. Allura x'għamlu barra minn Malta, l-universitajiet ifollow koppji li jbagħtu il-patoloġija biex jaraw 24/7 bħala kampjun kif tgħix persuna bid-demenzja. U għat għamlu statistika, ġabu l-informazzjoni, data, biex jaraw moviment, kif nistaw nis-safeguardjaw, ġviri nimiljoraw ħajjithom u nevitaw li għalhom xi ħaġa. Ma tista' tagħtina eżempju tagħha din ħaġa. Iva, l-ġurnata ċertu. Kif nista' niffollow jien x'qed tagħmel in-nanna pereżempju. Tiffollow qed ikollok kameras biex tkun taf x'inhi u tħares lejn il-kamera. Jiġri kif ikolli kontroll? Mela, hawn sistemi oħrajn li ma jkunux intrusive fil-ħajja tagħhom ma tħares lihom il-ħin kollha. Mhux kollu. Ekku. Etikament mhix sew dil-ħaġa. In-nanna għandha heater tal-gas id-dar. Ħallit il-heater mixaw iktar minn ċertu ħin, ara ġod-dar telgħu is-CO2 levels tal-ossiġenu fejn nieħdu nifs. Mela il-nanna qed tippreġudika ħajjita għax qed tibla qed tieħu nifs ta' CO2. Mela dak is-software li qed jiffollowja l-ossiġnu, it-temperatura, l-umdità, eċetera, eċetera. Malli jaqbżu ċertu levels, jiċemplu malaj il-next of kin, jew kemm bżonn ċemplu l-ambulanza skont x'qed jiġri.
Nanna qamet mis-sodda u waqgħet fil-papoċ u ħabtet rasa mal-art. Hemmhekk ukoll hemm ċertu infrared systems. Dawn huma letteralment affarijiet. Kaxxi żgħar li qasarhom. Kaxxi żgħar. Li installati. Iva. Jżommu kontroll il-kmamar u jkunu jafu l-heartbeat, ġieli l-pressjoni tal-persuna, il-temperatura tal-persuna, jekk intix mindut mal-art jew bil-wieqfa, eċetera, eċetera. L-speed, ġifieri il-mod kif inti tkun waqgħet mal-art. Kollha informazzjoni. Iva, daw ġabru informazzjoni fuq tests u jkunu jafu li jekk xi ħadd nieżel pereżempju bil-mod jitfisser li forsi ma ħabbax rasu u forsi qed mal-art tista' tgħinu. Imma jekk wieħed jinżel ċertu ħeffa, probabbilment ħabat rasu għandu bżonn għajnuna. Ekku. Dawn l-istudji ġa saru. Iva. Kull ma nagħmlu inġibu teknoloġija biex ngħinu l-anzjani u n-nies disabilità. U intom qegħdin hawnhekk biex tagħtu l-idejat lill-persuni x'jista' jinħoloq id-dar. Il-fita mhix qed hawnhekk biex tbieħ. Il-teknoloġija. Naturalment. Il-fita qed hawn biex tagħti għajnuna. Għajnuna. Mela, minnaħa nagħtu l-għajnuna billi ħanistiednu n-nies jiġu hawn jaraw dan is-sample ta' intom tieħdu l-appuntamenti, ġifri ġu hawnhekk il-familjari, anke bl-anzjani jew bil-persuna konċernata. Ma ninsewx li ma kull anzjan jew ma kull persuna diżabbli hemm familja. Jiġifieri oħtok, misierek, tsija, neputijiet. Next of kin, ġifieri holistika. Allura jekk inti toħroġ mid-dar, jew ilek ma ċempel il-mami, u l-mami qiegħda waħedha d-dar, u nqalala xi ħaġa u inti ma tafx. Għall-inqas xi ħaġa se jgħinek. Hemm utilizzaw teknoloġija li mhix daqshekk expensive daqshekk naħsbu. Iva, u affordabli il-ħaġa. Iva, u noħorġu skemi biex ngħinu n-nies jilħqu għal dak interessanti. Biex ikunu jafu biex jistgħu jġibu aktar informazzjoni dwar dal-iskemi jridu jikkuntattjaw il-fita. Iva. U santik notizja oħra dal-waqt. Per eżempju, il-friġ li waqt il-programmi tiegħhom li Iva, dejjem waqt il-programmi. Il-friġ li inti rajt hemm ġew. Probabbilment huma affarijiet aħna għandna d-dar. Bħal robot li jaħsillek l-art. Bħal eċetera, eċetera. Bħal Alexa. Ma nkunux nafu aħna din it-tip ta' apparat li għandu komunikazzjoni li hija aċċessibbli. Per eżempju, għandna l-mobile phone qiegħed magħna kuljum ma nafux li hemm app tal-aċċessibilità. Għalhekk qegħdin hawnhekk biex ngħidu. Ma nużawhom. Ma nafux. Il-fita qed hemmhekk biex naqqas id-digital divide. X'u tfisser? Hawnhekk hawn l-informatika u l-teknoloġija li qed tiġri. U naħa l-oħra in-nies. Il-fita da fil-nos biex. Nibżaw aħna mill-kelma teknoloġija. Iva. Mhux vera. Jien ħala 60 dal-waqt ġifieri sejjer dik il-ġenerazzjoni li nibdew nibżaw. Vera ma tibżax. Le, ma jekk tibqa' attiv. Tinduna kemm dawn l-affarijiet jistgħu jgħinuk. Ekku. U intom bħala fita wkoll kontinwament qegħdin tmorru tagħmlu kuntatt minn barra minn Malta u dejjem tevolvu din l-smartphone. Iva għandna tim ta' impjegati li jsifru spiss biex sija fl-Ewropa sija barra mill-Ewropa biex naraw sija il-produtturi minn ħareġ dawn l-affarijiet ġodda x'qed joħroġ, naraw kux tajjeb għal Malta. U sija fl-Ewropa kemm xatt li jista' jgħinna biex aħna nitalmu nagħmlu repairs and maintenance tagħhom. Għax inbilli tintroduċi t-teknoloġija u mhux min jissapportja. Eżatt, il-manteniment. Tista' tarmi kollox. Allora l-fita tuħosib both sides of the market. Ekku. Meta qed inħarsu lejk Ċina pereżempju, mhijiex biss idea ta' kif timbena il-Ċina, però hemm l-użu ta' dipartimenti oħrajn li jinsabu fil-fita stessa hawnhekk bħal 3D printing, braille li huma inkorporati anke f'dal-proċess. Kemm jista' jkun għandna kollha flimkien. Iva vera. Kull dipartiment jipprova jgħin xulxin biex noħolqu issa qed tibni tagħmel cake. Għandna Ġulja hawnhekk tibda tagħmel kejkiet. Iva. Ila ma tagħmlilna xi ħaġa. Fajni la botta. Per eżempju, il-Ċina. Jekk tara xaħat li għandu wheelchair u jixtieq jipprova jsajjar. Għalfejn għandek tħares lejn dak tal-wheelchair u tħares lejn Ċina isek hemm xi ħaġa nieqsa bejnietu. Mentri llum il-ġurnata hemm affarijiet sempliċissimi. Il-mod kif tniżżel it-top tal-Ċina, il-mod kif tneħħi xarxin u l-bibien biex bil-wheelchair tidħol taħt il-top. Xogħol ta' mastru daxxa xi ħaġa żgħira. Sempliċi. Tissagrifika żewġ kabord. Soluzzjoni tkun qudiem għajnejna ma narawix kultant. Iva vera. Xaħat li huwa visual impaired trid jagħmel belate. Għaliex ma jistax jagħmel belate? Jiena nixtieq nagħmel programm fuq dan id-DIY fil-fatt issuġġerejta qabel il-Ġulja wkoll rid inħabba ta' naqamijak li dej ovvjament. Però din hija xi ħaġa li qed nitallim anke mill-mistednin li qed ikollna bil-qiegħda hawnhekk f'dan l-istudio. DIY, affarijiet żgħar.
li vera jagħmlu differenza. Però l-fejt mbagħad tidħol ukoll fejn nimprovjaw il-ħajja. Pereżempju, jien ma nħossniex li għandi mmur għand il-klijenti u ngħidilhom isma' għandek bżonn sodda għadd apposta u nurruhom il-clinical beds, ġifieri s-soddot li naraw ġol isptar. Ġo dar ma tpoġġix sodda tal-isptar. Allura x'għamilna? Sibna kumpanija Skandinava illi tipproduċi din is-sodda li minn sodda ssir Petruna, għandha dera ta' sodda u ta' Petruna mhix Homely, ħafna iktar dar. sabiħa, moderna. Klinika. Għandha design. Kif tpoġġiha ġo dar, dera tagħha hija sabiħa, tħajrek tmur tpoġġi fuqha. Il-fridġ. Xi kultant nibdew ngħidu għax fridġ tpoġġi l-affarijiet biex iżommhom blokk kisin. Le, illum hawn il-fridges li għandhom qisu computer ġo fihom. Illi jgħidlek meta daħħalt l-oġġett, meta għandu l-expiry date, jekk tmur is-supermarket jonkela tibgħat shopping list awtomatikament minn ġo l-fridġ għal ġo supermarket u jġibhom blok id-dar. Anzjan li ma jistax joħroġ mid-dar, kif jista' jmur jagħmel xirja? Kif jista' jkontrolla? Tuża servizzi multidisciplinarji ta' ħafna nies ukoll. Sax pretendu l-anzjani jkunu jafu li hemm il-ħalib ġol friġ li skada. U tevita wkoll fl-istess ħin li toħroġhom barra fit-triq lejn il-karozzi, sħana tagħna hija estrema u Malta. Kollox ma kollox, ġifieri ma tafx kemm hu l-bot lanqas imma tajjeb illi allura inti qed tgħid li dun involvu wkoll in-nies ta' barra, ġifieri n-nies tal-grocer. Kulħadd irid jitolbu. In-neighbors. Wara kollox, jekk l-anzjani li hemm il-fuq minn 150,000 fa' Malta u l-persuni diżabbli il-fuq minn 35,000. M'għandhomx il-possibilità li jixtru online il-bżonnijiet. Is-supermarket mhux naqaslu l-beħ. Iva vera. Ġifieri jekk norhom kif tuża il-bolt, il-karozzi tal-kiri, supermarkets, tivvjaġġa, anything, tgħinhom ikunu inklusivi. Kultant, mhux kultant, nużaw din il-frażi tal-prevenzjoni hija aħjar mill-kura u tgħid li fejn sejra b'moħħok. Imma jekk nagħmlu dawn iċ-changes qabel ma persuna anzjana tista' tweġġaħlna pereżempju. Jiena għalli ħafri l-għanna tiegħi kienet tibqa' tonxor titla' fuq il-bejt bil-forsa, x'hekk drat trid titla' fuq il-bejt. Imma li kieku pereżempju nagħmlu dawn il-modifikazzjonijiet id-dar malli jibdew isiru anzjani, jibdew ħossu forsi xi naqra ġokju ġaħħom l-immulaw. Qed nipprevjenu ħafna li huma komuni ħafna fost l-anzjani il-falls meta jaqgħu iweġġawlna. U ħafna minnhom sfortunatament wara li jweġġew mbagħad ikollhom problemi oħrajn li jiġu magħha wkoll. Daw id-DIY, dawn iċ-changes żgħar qegħdin nagħmlu differenza kbira. Però li ninvestu f'affarijiet f'teknoloġija illi pereżempju qegħdin insemmu washing machine kulħadd għandu d-dar, hoovers, daw l-affarijiet tat-tindif, robots, illum qegħdin nixtruhom m'għadhomx expensive daw l-affarijiet, ġifieri ssib tixtrihom bi ftit flus ukoll, però illi niċċekkjaw qabel ma nixtru nistaqsu anki għall-kumdità, għall-aċċessibilità. U rridu ngħinu l-anzjani u persuni diżabbli jitalmu terminoloġiji ġodda. Jien l-ewwel darba li smajt il-kelma Internet of Things għad Madonna Santa, inventajna xi ħaġa komplikata. Kieku tara naqra xi tfisser mhix daqshekk unreachable. Ġifieri, jekk int għandek ħafna devices id-dar, għandek il-fridge, washing machine, id-dishwasher. L-Internet of Things x'inhu? Qed tipprova taqbad dan it-teknoloġija kollha. Torbota flimkien u flok ma jkun hemm il-mam li tmur tafaslek il-buttuni u tixar washing machine u kollox, inti tista' tikkontrollhom. Ġifieri inti bil-qiegħda quddiem is-sufan inti tista' bil-mobile tiegħek tipprogramma fiex inti xar washing machine, fiex inti spiċċa dishwasher. U jekk għandekx tagħmel l-ordni dawn l-affarijiet huma kollha morbutin ġo x'kumdità. Isu xibka ta' kontroll fejn inti tiddeċidi xi isir. U ngħidlek m'għandekx għalfejn jkollok diżabilità jew inkella xi tip ta' impairment oħra xorta qegħdin nużaw dit-teknoloġija komda l kulħadd, ġifieri bil-ħajja maġra ta' kuljum. Qegħdin nagħmlu użu tagħha din it-teknoloġija wkoll. Barra minn hekk, xi tgħidilna dwar id-dawl ukoll tad-dar? Kellimna ma' persuna oħra li kienet mistiedna hawnhekk, għatlina pereżempju bdejt sempliċement billi biddilt il-botot, pereżempju, għamilthom bojot u mhux software. Xi affarijiet żgħar ħafna minimi? Qed nitkellmu fuq disability differenti. Eżatt. Però minnu taħt l-umbrella tal-smart home hemm ħafna. Minnu visually impaired, aħna impjegata hawnhekk illi meta preparajna l-independent living home tagħna, il-ħajt ħallini ħabjad. U ġiet is-supervisor tagħna tajt isma' jiena ma nistax nidħol hemm ġew għax l-abjad idejjaqni. Ara sibna kuluri li għalihom huma iktar accessible.
M'hemmx xi kulur wieħed sejf Le, ma le, le, tajjeb le. għal kulħadd. M'hemmx kulur, imma jekk l-abjad huwa vivaċi wisq, u jgħidu li għamilu li gris skur, mhux xorta importanti l-wet jgħod komdu. Iż-żebba tmur fin-nofs u tbiddel. Però jekk tara lejn il-ħajja tagħna, moviment x'namlu, mexjin nqumu sakemm imorru nordu. Mela jekk persuna li qiegħda ġo wheelchair, poġġi tbilha fuq sufan qed tara television. Li kieku kellha tmur it-toilet tqum mill-Petruna tpoġġi fuq wheelchair tmur sa toilet. Dawn ma kollha movimenti li wieħed jistudja. U kif nistgħu ngħinuhom? Illum il-ġurnata Petruni tal-living room. Illi huma robotized jiġifieri għandhom mutur taħt, tibqa' bil-qiegħda fejni u toħodha direttament ġol kamra tal-banju. Rajnija fil-fatt anke fil-programm tagħna. Il-fridge semmeni ħissa, il-kċina. L-Alexa huma dawn is-sistemi fejn inti titkellem. Aħna kellna impjegata tagħna li hija tgħix fuq wheelchair u m'għandix il-limbs ġi ma sax tiċċaqla idea. Però tista' titkellem. Allura m'għandix titkellem ma' dik il-magnu tgħidilha ixgħalli l-air condition nagħmlu li t-temperatura 23. U tagħmel Itfil id-dawl xi tidajjaqni. għax hija mqabbda mat-teknoloġija. Ma din xibka ta' teknoloġija li t-dialoga flimkien. Eżatt. Semmejtilna sodda wkoll barra l-poltruna. Sodda li litteralment tqajmek bil-wieqfa. Mela tkun sodda li tiflaħ ċertu pis. Għax ovvjament ħafna drabi l-anzjani jkollhom ċertu pis. Mhux kollha, grazzi Alla. Imma tkun li tiflaħ ċertu tip ta' kilos. Din is-sodda hija tkun komda u sabja biex tħares liha. Irid ikollha ċertu possibilitajiet li pereżempju tagħtiha b'ċertu l-użor just in case ikun hemm problemi ta' tindif tal-pazjent, tal-klient. Però għandha sistema kif inti torqod, tkun fil-ħodu u b'remote control iddur parti minna, iġibek bil-qiegħda u titla' l fuq biex forsi inti trid timxi. Tgħinek biex timxi. Jew tiġi l-carer biex taħslek, jew jiġu tfal jarawk. Hemm ħafna affarijiet tista' tagħmel. U għandha gadgets oħrajn bħal l-lampshade, bħal komodina, bħal il-wiċċ biex tgħinek tqum. Amma li ma tarax dik is-sodda tal-isptar. Xi ħaġa li ekku li tibqa' homely mhux mort f'ambjent time xi ħadd qisu biex ndieqnu żad il-kelma jisir xi ħadd marit. Taf kif ġifieri kemm jista' jkun bqajna d-dar fil-rutina tagħna ta' kuljum. Reċentement kelli konferenza organizzata mill-Ministeru tas-Saħħa u stiednu xi ħadd anzjan li jgħix ġoħu. U ma li smajtu jitkellem kien hemm mument ta' emozzjoni. Għax kultant ma nindunawx illi tmur ġoħu ma jfessirx mor ġo lukanda. M'intix qiegħed Disney World mor tieħu pjaċir. U ma ninsewx li dak huwa l-aħħar post illi persuna ta' ċertu età jgħix fiha qabel ma imorru for a better life, right? Allura għaliex ma nagħmluhom ħajjithom kemm xejn ħelwa aktar mill-passat. U bdejt nisma' dan-anzjan jgħid lilna titfawna ġol homes biex twaslulna l-mewt. Jien dik it-sentenza mhux bitni xejn. Mhux bitni xejn għax l-ewwel ħadd ma titfal ħadd. Kemm kera. Ejja, żgur hija orribli. Però l-verità mhix il-homes kull imkien fid-dinja kollha meta anzjan irid jgħix ġo home hekk jiġri. Hija l-aħħar traġitt qabel ma naħseb li dak huwa l-isbaħ mument fejn ħajjithom tkun iktar pleasant ngħidu bl-Ingliż. Ħammur xi ħaġa oħra li tkompli ma' diskors. Aħna qed nitkellmu ħafna fuq nirranġaw id-djar ta' fejn jgħixu l-anzjani. Il intambar u ndej il-kulħadd xin għatlek l-ewwel jien ġielet ma' kulħadd. Imma xtaqt illi mhux ikollna l-independent living home għaw biex in-nies jiġu jarawha. Issa ħanħorġu aħna. Issa kif se nagħmel biex naqbad appartament u noħorġu huwa impossibbli. Ma nafx kif ħatamel hekk dinna. Ġej, mela jiena bħalissa qegħdin diskussjonijiet ma' varji ministeri. Għax fita hija żgħira, aħna suppost nagħmlu fit-teknoloġija biss, ma nistgħux nagħmlu affarijiet oħra, ma nistgħux u impossibbli li tagħmilha. U jiena nieħu pjaċir fejn l-entitajiet ta' Malta ma jaħdmux ġo sistema ta' silo, jiġifieri kulħadd jingħalaq ġo fejn nifsu u jagħmel xogħlu, imma nikkollaboraw. Mela, bħalissa qegħdin dialogu ma' aġenzija support, mal-Ministeru tal-Anzjani, mal-Ministeru tad-Diżabilità, qegħdin nitkellmu kollha kemm aħna. Biex nippruvaw insibu l-ewwel nagħmlu pilot project, ġifieri l-gvern ħaj joħroġ somma flus biex noħorġu dal-proġett il-fita l-lonċat diġà. Ġieri, jiena lonċajtu l-proġett, issa rid nara min se jiġi on board. Il-fita se tagħmel pilot project u se tkun il-promotur ta' dan il-proġett. Mela għandna bżonn ninsibu pereżempju 10 appartamenti, 10 tidjar u x'inhu.
ta' anzjani li jaslu l-età pereżempju 70 sena. U diġà qed jaħsbu li jmorru ġo home. Mela, il-persuni li jmorru ġo home pressa poco il-gvern qed jiswihom per person sempliċement tmur ġo home, ġifieri mhux mediċin u affarijiet oħra. Il-fuq minn 250,000 euro kull 10 snin. Il-koppja tiswa €900,000 pressa poco għal 10 snin. Mela jekk Mr. Romi jgħixu minn 70 sa 80, Mr. Romi, il-gvern qed tiswi €9,000,000. Jgħixu 10 snin oħra, €9,000,000. Qed taqbdu dak l-investiment. Imma flok naqbdu dak l-investiment u nutilizzaw kollu. Qed nifrankaw, sorry. Biex nagħmlu dawn Qed nifrankaw il-postijiet. u ħarraw kif nistgħu Nutilizzaw. tal-flus. Minima parte, mhux kollha. Ma diġà minna studju illi jekk int għandek appartament li mhux se jaqa' u l-appartament tiqgħat jaħ ġifieri ġibu xell u l-gvern xi sistema ta' skemi jerġa' jirranġa dak l-appartament, mhux qed ngħid appartamenti tal-gvern. U x'inhu? Se jkun privat jew pubbliku. U l-appartament jiġi rranġat jiġifieri dawl, ilma, madum, żeba, tikħil, li hemm bżonn. L-appartament jerġa' jiġi f'postu, sistemi moderni, malli l-appartament ikun lest u jkun lest bl-infrastruttura tkun diżenjata, tidħol il-fita u tdaħħal it-teknoloġija. Ġifieri tarmalek l-affarijiet ta' teknoloġija. Dak l-appartament se jiswa l-Gvern Malti inqas minn 100,000 euro. Mela 100,000 euro ta' darba kontra €9,000,000 għal 10 snin. Hemm savings fenomenali. Allura mbagħad bid-differenza tal-flus nistgħu iwa naqbdu iktar carers nibgħatuhom id-dar biex ngħinuhom ġo d-dar tagħhom. Għallejnihom fil-komunità. Fil-komunità. Manna putijiet. Daw kunu f'komunitajiet differenti, ferjas differenti għaw ma. Jikunu ġin il-forni dar tagħhom u l-pastizzi u jibqa' kollox kif kien. Ekku. U għal-inqas naħseb li meta jasal dik il-ġurnata li Nawguralkom kemm inizjattiva sabiħa. kulħadd oħġbu tal-proġett, bħalissa din u diaw li ħanaraw kif se noħorġu biha. Probabbilment sakemm joħroġ dan l-episodju x'għandna qed nifhimhom ħafna qabel ikunu ħafna iktar avvanzati dawn. Le, jekk nista' nkompli nisbet iċ-ċinturin. Naqbad il-flus tal-fejt u nagħmel waħda hi. Għax aħna ma lajna blum dal-affarijiet. Ekku. Imma trid tkun strateġija u kollaborazzjoni minn ħafna entitajiet biex nagħmlu xi ħaġa kif suppost. Iva. Għandek xi testimonjanza hekk xi storja sabiħa ta' xi klijent li ġie hawnhekk ra l-smart home u bidel. Għadhom kif ġew grupp mill-Aġenzija Support, jaraw ma kienux jafu li l-fit għandha Independent Living Home u baqgħu impressjonati għax kienu jafu li teżisti din teknoloġija. Wis sabiħa. Il-fita xtrat kollox, ta' kollu li taraw hawnhekk huwa kollox mixtrim il-fita li f'xi oġġetti li ġew ġentilment donati minn kumpanija privata. Maħniex hawnhekk biex nippromovu prodott A kontra prodott B. Jew il-konċett. Ekku. Issa, qed nistenna li jkolli iktar laqat mal-Ministeri. Ħanaraw kif nistgħu noħorġu xi skema biex ngħinu lin-nies. Ekku. Fl-aħħar fuq din l-equation li għamiltilkom hemm savings kbar għall-gvern u nimprovjaw il-ħajja tan-nies. Ekku. Jgħidula community living, mhix diffiċli biex tifhimha. Ngħixu fil-komunità. Ngħixu fil-komunità. U hemmhekk jidħol ukoll anki l-element psikoloġiku illi naturalment naħseb illi bħala prinċipju bdiet minn hemmhekk. Kif tlaqna minn hemmhekk ħallejna nies fil-komunità u qegħdin naraw ukoll il-persuna holistika. Kont sa nagħlaqlek bl-ħar mistoqsija li kont sa ngħidlek fejn beħsibkom tmorru fiha dil ħaġa, però naturalment waġibni inti mingħajr ma staqsejtek il-mistoqsija, però ħanbiddilha ftit il-mistoqsija. Fita barra minn hekk għandha il-kiri ta' teknoloġija assistiva illi naturalment qed tkompli tagħmel il-ħajja ta' dak li jkun aktar faċli fil-community hub, fil-smart hub tagħha. Forsi tagħtina referenza ftit qabel ma nagħlqu din il-poddata għal dawn it-tip ta' teknoloġija assistiva. U tal-iskema importanti wkoll. Mela, sena l-oħra tagħna l-possibilità li nutilizzaw 250,000 euro mill-fondi tagħna biex nixtru daw devices, teknoloġija. U flok mantuhom b'xejn lill-pubbliku u tiqafhem. Vintajna sistema ġdida li jgħidula leasing. Leasing xi tfisser issa qed tikri it-teknoloġija. B'differenza, maħniex qed nikru l-teknoloġija biex naqlaw il-flus. Anzi, l-fita titlef ħafna flus. Ġifieri qed naqbdu oġġett li qed nixtruh, irnexxina nġibu wkoll ċertu discounts minn barra, qed nikkollabraw ma' suppliers barranin, jiġu l-oġġett ta' Malta u aħna ntuh lil min japplika għal 10% fl-ewwel 3 snin tal-valur. Ġifieri
10% għal 3 snin 30%, jekk aħna xrajna xi ħaġa tiswa 1000 euro, il-klient irid iħallas bil-mod 300 u l-fita tilfa 700. Over and above ma ġara xejn billi titlef il-flus. Over and above, ġifieri l-fuq minn dan, il-fita għandha numru ta' nies li qed jinħarġu bħalissa biex jitalmu jagħmlu ir-repairs and maintenance tagħhom. U dak huma eluf ta' euro oħra. Naturalment. Kif qedna qabel ġifieri nutli kollok it-teknoloġija u m'hemmx min isewwiha, m'hemmx min ħsiebha. Ġifieri u bad ħriġna dejjem dak l-iskema huwa enhanced fejn aħna ngħidu lill-klient ejja għandna 4 irbit fis-sena. Poġġi bil-qeda magħna nofru cappuccino u kafè. Noqgħdu nitkellmu naqra magħhom. Għax il-problema tagħna kienet illi inti tagħti donation il xi ħadd. U da xi ħadd jisparixxi ma tkunx taf sar minnu. Mhux hekk. Mentre aħna rridu nikkrew database. Eżatt, u nsiru iktar kbir. Xorta huwa proprjetà tal-fita ġifieri dit-teknoloġija. Tibqa' proprjetà tal-fita, ma jiġu għaw, natfhomlhom, nagħmlu upgrades, naraw qed jużawhom sew. Forsi għandhom bżonn jibidlu wara 3 snin għax hemm xi ħaġa iktar moderna. Forsi supplier ħareġ upgrade, xi software upgrade u dan ħajkun qed jagħti performance aħjar fl-ħajja. Għalhekk biex intaħħaq in-nies, daqs kemm inti tkun mechanic biex tbiddel it-tires u tirranġa silencer jew ma nafx għandek bżonn. Aħna għandna laboratorju fuq, il-klijenti jiġu għandna u repairs qed isiru hawn flok ma nibagħtu l-oġġetti l-Ingilterra pereżempju. Eżatt. U żmien jaqsar iktar. U jekk ħareġ device illi huwa aktar modern, qed jinbidel ukoll. Proset ħafna għax-xogħol siwi li qegħdin tagħmlu fil-komunità tagħna. Jiena nissuġġerilkom dawk li qegħdin iseguna illi għamlu appuntament hawnhekk ma' fita ejjew araw dal-smart home u ħaġa li ħobb insemmi wkoll kemm tagħmluhom frekwenti l-open days? Ħana kif bdejna. Qed nibdew inżidu sfortunatament. U dejjem kienu il-ħin huwa limitat. Ekku. Però iffollowjaw għamlu like fuq il-paġni ta' fita ta' Instagram kif ukoll ta' Facebook ħalli tkunu tafu meta jsiru l-open days. Jekk le, tistgħu tagħmlu appuntament, tiġu taraw, ġifieri mhux ħajkun fit-tul żgur l-appuntament, ġifieri għax hawnhekk il-ħin kollu għaddej xi ħadd ġej jittawwal u nibda nħu pjaċiri għaliex il-kelma qed tinxteret iktar qed ikun hawn ħafna aktar għarfien. L-aħħar messaġġ tiegħek qabel ma nagħlqu? L-għonet nirringrazzjak. Grazzi lilek. Il-messaġġ tiegħi hu li forsi naslu għal dan il-proġett mal-entitajiet l-oħrajn. Il-proġett mhux importanti li jkun tal-fita jew ta' entità A, B or C. Li jsir u li l-anzjani u n-nies diżabbli jgħixu aħjar. Ekku. Malli nara xaħat li jkun kuntent u jgħix aħjar, jinġa kuntent. Servizz għal ħatlifek. Eżatt. Importanti. Iktar ma ngħinu iktar aħjar. U ma ninsewx li ħafna ta' servizzi huma b'xejn. Xejn naturalment, u tajma fakru wkoll li fita hija entità tal-gvern din il-fondazzjoni li qed taħdem qatih biex naturalment intejbu is-servizz il-ħajja ta' kuljum ta' kull persuna jkun hemm aktar inklusività u dak li jkun iħossu komdu jgħix fid-dinjità tiegħu wkoll. Grazzi Sur Stefano. U fita mhuwiex biss entità tal-gvern. Għalina hija familja. Kull min ġew iħoss il-familja. Vera. Jiena vera nħobb pjaċir niġieli. Niġi nħadmu nkun looking forward hekk għall-ġurnata matul il-ġimgħa nibqa' għaddejjin bil-komunikazzjoni inħossni waħda minnkom illum il-ġurnata. Proset, grazzi Karlo, grazzi lilkom tal-li segwejtuna, grazzi il-Wayne u lil Ġulja qatt ma nsemmikom. Illum qed insemmihom mara ngħidilhom grazzi għax biex jittella dan il-programm, nirreferu għal-jom ħafna drabi, imma biex jittella dan il-podcast naturalment jinvolvi ħafna xogħol minn wara l-kwinti, mbagħad l-editing, mbagħad intellaw anki l-klim fuq l-iskrin tagħna biex naturalment inkunu inklusivi u aċċessibbli għal kulħadd għaliex dik hija l-slogan ta' fita. Grazzi tal-li kontu magħna, inselmilkom nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba skont fl-imma ħin tkunu qegħdin isseguna. Għamlu like u l-pages tagħna tal-medja soċjali u subscribe fuq il-YouTube channel. Grazzi ħafna. Grazzi. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.